l-allowance tal-gvern għatfal b-dizabilta jakwaz doppju ta' dak li kienu jirċivu l-istess beneficjari s snilu. Irremarka dan is segretarju permanenti fil-Ministeru għal-Politika Soċjali u Dritti ta' tfal Mark Musu waqt intervista ma' għan jus ftit jimbis wara li b'dew jitħalsu l-pagamenti ta' Children's Allowance fost oħrajn. Musu osserva z-zida b li kienem fil-allowance ta' tfal b-dizabilta. Mek sa' s snilu l-allowance kienet ta' madwar 16 euro fil-ġimma, illum meġuna ta' t kelmu fuq 30 euro fil-ġimma, ġifiri kważi rdupjat tul dawn l-axħar 10 snin. Illum għedin kelmu fuq allowance illi taqbess tilħa 30 euro fil-ġimma għal kull wild disabilta. Din titħallas l-tfal illi ikunu taħt il-16 sena u ikunu ġew iċ-ċertifikati li għandhom tip ta' disabilta għanna madwar 1400 mit tifellu tifla illi jirċivu din l-allowance u l-ġenuturi taħħom jirċivu l-pagament taħħum fi x-triġembru u koll. Intant is-Sur Musu għaċċenna statistika rigward il-familji li benefikaw mill-lotja miżjuda ta' Children's Allowance skonda kemm ħabbar fil budget ta' sena d u pari passi mal-weda fil-manifest elettorali li din l-allowance tiżdid b'450 euro tul il-leġislatura. Bħala total <imukul> ta' familji li benefikaw kien aktar minn 40,000, ġifri aktar minn 40,000 familja li jieħdu Children's Allowance u bħala tfal madwar bej 60 u tifel tifla, ġifiri daw ku l tal-pagament li għadu kem ħareċ. Musu għacċenna u kolla l-pagamenti uħrajn itħabru sissa mill-istess ministeru fostom dak tal-inwerk benefit li l il-ġurnata aktar nisa ti minnu e kifet jahdmu aktar ġenituri fil-wakt li s-sistemi jautomatizzata biex bek ma t l-applikazzjoni għal dan il-beneficju. Dġa minna il-pagament tal-inwerk -ta benefit ġviri eh, fil-ġumata qabel fl-10 deċembru fejn kienu eh, indbatu madwar 28.000 pagament ta' in-work benefit li l-familji li l-ġenituri tagħhom jahdmu u propju kienem eluf ta' ġenituri li kienu n u ma kienuċ edin japplikawa liħġi virie ħanajtek automizzajna l-proċess E, u dak li jkun issa m'għandux għalfejn japplika biex jirċievi dan il-benefiċċju. Fost benefiċċju oħrajn mhux nota kif tittaljem ilu wkoll 45 familja li huma fost l-aktar vulnerabbli dew jirċievu l-ħlas addizzjonali permezz tal-mekkaniżmu tal-kumpensa żieda tal-olli tal-ħajja magħrufa bħala alkola. Kollox din il-miżura ffettwat 86.500 persuna f'Malta Għawdex. Bekk il-gvern beda jwettaq miżura ewlenija l badġi tal-2023 b'investiment ta' 16.2 miljon euro.